It-tlieta il-Prim Ministru Malti Robert Abela kellu laqgħa bilaterali importanti mal-Kanċillier Ġermaniż Olaf Scholz fil-kapitali Ġermaniża Berlin. F'din il-laqgħa il-Prim Ministru Malti għadda il-messaġġ li żewġ pajjiżi għandhom fejn isaħħu l-kooperazzjoni b'saħħitha li diġà teżisti. Dan hekk kif il-Ġermanja l-akbar sieħeb kummerċjali għal Malta bżieda qawwija fl-esportazzjoni u l-importazzjoni f'dan l-aħħar deċenju. Ġermanja fil-fatt issa n-numru ta' snin hija l-ikbar trade partner ta' pajjiżna kemm għal dak li hija importazzjoni kif ukoll esportazzjoni u għandek dak il-kuntest li huwa wieħed importanti ferm mill-lat ekonomiku. Imbagħad kemm hemm llum ukoll realizzajt kemm kien hemm temi illi għandna veduta komuni dwarhom, jiġifieri jekk hux qed fuq sfidi ġeopolitiċi li mhux neċessarjament għandna pożizzjonijiet preċiżi imma il-valur tal-paċi huwa għażiż ħafna għaż-żewġ naħat. F'kummenti lill-ġurnalisti wara l-laqgħa bilaterali, Dr. Abela sostna li ż-żewġ pajjiżi għandhom interessi komuni u li għandha tiżdied il-kooperazzjoni tagħhom fosthom foqsma ekonomiċi bħal manifattura, l-avjazzjoni u s-servizzi finanzjarji, dan favur aktar investiment li jkun sostenibbli u li joħloq karrieri ta' kwalità għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Iż-żewġ mexxejja tkellmu wkoll dwar temi importanti oħrajn fosthom il-migrazzjoni u t-tisjieħ ta' dialogu u appoġġ lejn pajjiżi oħrajn fil-Mediterran bħal huma l-Libja u t-Tunezija. Abela u Scholz iddiskutaw ir-rwol ta' pajjiżna b'siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fejn intqal li se jitkompla jitwassal il-vuċi favur il-paċi, messaġġ konsistenti li twassal ukoll waqt li l-Prim Ministru Malti żar l-Awstrija fil-jum tat-Tnejn. It-taħdidiet iffukaw ukoll fuq is-settur tal-enerġija u l-qalba ambjentali f'dan il-qasam. Hawnhekk issemmit l-importanza tar-riċerka u l-innovazzjoni b'kooperazzjoni strateġika f'reġjuni differenti bħal dak li qed tagħmel Malta biex il-Mediterran isir ċentru ta' enerġija nadifa. Waqt li kienet jindirizza lil ġurnalisti, il-Prim Ministru Malti wkoll tkellem dwar kif isem pajjiżna u rispettat fix-xena internazzjonali hekk kif il-Kunsill Permanenti tal-OSCE għadu kemm irrakkomanda li Malta ikollha il-Presidenza ta' dan il-Kunsill minn Jannar li ġej. Tkellimna dwar il-pożizzjoni ġdida li pajjiżna mistenni jokkupa mill-ewwel ta' Jannar li ġej fih dan l-OSCE, il-Chairpersonship in Office, li hija kariga prestiġjuża ferm u tixed il-fiduċja li għandu pajjiżna u nemmen li ċentrali għal dik il-fiduċja kien il-messaġġ konsistenti li batna kemm fih dan il-United Nations Security Council, kemm fil-laqgħa li saret fit-28 ta' Ottubru bej il-Security Advisors ġewwa pajjiżna, kemm ukoll issa f'din il-pożizzjoni li rridu nibqgħu nimbuttaw il quddiem dal-messaġġ ta' riżoluzzjonijiet tal-gwerer u l-konflitti bid-dialogu. Mhux billi nitkellmu dwar iżjed armamenti, kelli l-opportunità li nagħmel dan il-punt ukoll mal-midja internazzjonali llum, ma nitkellmux iżjed f'termini ta' nżidu l-armamenti. Fil-kummenti mal-midja, il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza dialogu biex ma jibqax ikun hemm telf ta' ħajjiet innoċenti. It-talba kienet biex nieħdu din il-kariga, vera waslet fl-aħħar, aċċettajna mill-ewwel, għandna l-kapaċità, għandna l-esperjenza f'dawn il-materji, kol fuq kollox għandna il-fiduċja li waslet għal unanimità fil-vot. Issa kif taħdem l-OSCE, taħdem fuq il-prinċipju tal-konsensus, jiġifieri rid ikollok il-qbil tal-membri ġewwa fija meta wieħed jasal għad-deċiżjonijiet. U nemmen li hemmhekk fejn pajjiżna jeċċella u rejniha din fir-riżoluzzjoni li ressaqna fil-United Nations ftit tal-ġranet ilu li waslet biex ikun hemm pawżi umanitarji ġewwa Gaza kif ukoll ir-rilaxx ta' ostaġġi. Din il-laqgħa f'Berlin saret ġurnata wara li l-Prim Ministru Robert Abela kellu laqgħa bilaterali mal-Kanċillier Awstrijak Karl Nehammer fi Vjenna. F'Berlin, il-Prim Ministru Robert Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri.